Wara t-talba formali li l-Oppożizzjoni għamlet fil-Parlament fis-7 ta' Diċembru li għadda, il-Whip tal-Oppożizzjoni Robert Cutajar għamel kuntatt ma' deputat Laburista Joe Mizzi li huwa chairperson tal-Kumitat Permanenti dwar il-petizzjonijiet. Dan sabiex jitlaqqa b'urġenza dan il-Kumitat u ssir diskussjoni dwar il-petizzjoni li tresqet minn 53 għaqda u individwi dwar il-liġi tal-kannabis. Peress l-Oppożizzjoni baqgħet mingħajr risposta kitbet formalment li ċ-Chairman sabiex b'mod urġenti u qabel jittieħed il-vot dwar liġi tal-kannabis nhar it-tlieta li ġej jitlaqqa dan il-Kumitat. Fl-ittra tagħha l-Oppożizzjoni fakkret li kull proċedura li teżisti fil-ħidma parlamentari tista' tinbidel jew tiġi modifikata bi qbil bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra. Dan ifisser li biex jitlaqqa dan il-Kumitat m'għandu jkun hemm l-ebda problema ġala darba il-Gvern jaqbel mal-Oppożizzjoni li din hija materja serja, urġenti u ta' importanza nazzjonali. Fis-sqarrija Robert Cutajar qal ukoll li l-membri tal-Oppożizzjoni li jiffurmaw parti minn dan il-Kumitat huma disposti li jiltaqgħu fi kwalinkwe ħin u ġurnata qabel il-vot sabiex din il-petizzjoni tiġi diskussa u l-Gvern jaqaf jgħaddirhomlu minn fuq kulħadd. Il-petizzjoni għadha aċċessibbli online fuq is-sit tal-Parlament u bħalissa qed jinġabru l-firem dan wara li l-Gvern qabad mbotta ta' malajr il-liġi tal-kannabis mingħajr ma sema lill-esperti mediċi, lill-unions laqdiet ta' min iħaddem u lill-stakeholders li jaħdmu kontra l-vizzju tad-droga.